Il-qorti tqis li raġunijiet li qed issemmi l-espert ewlieni fl-inkjesta tal-isptarijiet Jeremy Harbinson biex ma jgħixitx, inkluż dik li qed tibża mis-sigurtà tiegħu jekk jiġi Malta, huma fil-parti kbira tagħhom infondati. F'dikriet mogħti mill-Maġistrat Lara Lanfranco intqal li dawn ir-raġunijiet fl-ebda mod ma jżommu lil Harbinson milli jixed u laqqas jiġġustifikaw id-deċiżjoni tiegħu li ma jgħixitx. Dan id-dekret ingħata hekk kif komplet tinstema' il-kawża kontra l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat u numru ta' persuni oħrajn brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. Intqal la darba l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali permezz ta' ittri rogatorji talab li Harbinson jixhed b'mod awdjoviżiv minn qorti fl-Irlanda ta' fuq jekk hemm il-provvedimenti li jistgħu jittieħdu kontrih minħabba li qed jibqa' jirrifjuta li jixhed, dawn jistgħu jittieħdu biss mill-qorti fl-Irlanda ta' fuq u mhux mill-Qorti Maltija. Fuq din il-bażi l-Maġistrat ikkonkludiet li l-Qorti Maltija ipprekluża li tordna li jittieħdu passi kontra l-espert ewlieni fl-inkjesta. Il-qorti ordnat lill uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex jistabbilixxi mill-aktar fis possibbli jekk hemm seduta li ġiet iffissata mill-qorti fl-Irlanda ta' fuq biex tinstema' x-xhieda ta' Harbinson u dan bilan li jekk ġiet iffissata seduta jiġi stabbilit jekk ittieħdux passi kontrih. L-Avukat Finsgalja f'isem Joseph Muscat talab lill-qorti biex timponi terminu ta' żmien li fih isir dan l-eżerċizzju mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Hawn il-Maġistrat tat lill-Avukat Ġenerali 3 xhur żmien minn meta jasal għandhom id-dekret bil-lingwa Ingliża biex jaħdmu fuq dak li rabtithom bih fid-dekret. Il-każ ikompli fil-11 ta' Diċembru. Il-Pulizija arrestat Maċedonjan ta' 29 sena li jifforma parti minn grupp ta' kriminali Ewropej infittxin mill-awtoritajiet Awstrijaċi brabta ma' serje ta' bombi ma' ATMs ta' banek fil-pajjiż. Investigazzjonijiet waslu biex inħareġ mandat ta' arrest Ewropew fil-konfront tagħhom. Kmieni tlieta filgħodu saret operazzjoni internazzjonali f'numru ta' pajjiżi Ewropej fosthom f'Malta. F'operazzjoni konġunta bejn diversi taqsimiet tal-Korp tal-Pulizija ġiet iċċirkondata residenza f'San Pawl il-Baħar. Ir-raġel tressa l-qorti biex jibda il-proċess ħalli jiġi estradit lejn l-Awstrija u tal-kunsens tiegħu biex jiffaċċja proċeduri kriminali fl-Awstrija u nżamm arrestat.